samar mita shrit, Alleluia. Bishifa war bil barkit, Alleluia. Omidim bahim spudmu, Alleluia. Bibissemahu biftu, Alleluia. Ubdawliddi fismewid, Alleluia. Rejoicim kometaulit, Alleluia. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u laqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Umijek ukoll. Ħuti, illum qegħdin niċċelebraw it-tluħ fis-sema tal-Mulej Ġesu. Dan ma jfissirx li l-Mulej inqata' u dbijet minna. Anzi, il-Mulej għadu magħna. Għalhekk ejjew fil-waqt li nitħejjew biex din il-laqgħa tagħna miegħu tagħtina l-ħajja nitolbuh maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja lill-Alla fil-oli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħarruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħen għalina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa it-talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħen għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, int waħdek Mulej, int waħdek il-oli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, għamel li b'ferħ qaddis inroddulek ħajr, għax Kristu ibnek bitluħ tiegħu fis-sema imexxina bla qiegħda il quddiem fit-triq tagħna lejk u jimlina bit-tama li aħna il-ġisem tiegħu għad naslu wkoll għal dik il-glorja li fija daħalu li huwa ir-ras tagħna. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Bidu tal-ktieb tal-Atti tal-Apostli. L-ewwel rakkont tiegħi, Teofolu, tkellimt fuq dak kollu li Ġesu kien għamel u għallem minn mindu beda sal-jum li fih kien maħud fis-sema. Wara li permezz tal-Ispirtu Santu tal-ordnijiet tiegħu lill-Apostli li hu kien għażel. Wara l-passjoni tiegħu derilhom u taqgħu ħafna provi li hu ħaj. Ferbejn jum rawh kemm il-darba u kellimhom fuq ħwejjeġ tas-saltna ta' Alla. Meta kien għadu magħhom ordnalhom biex ma jitilqux minn Ġerusalem, imma joqogħdu jistennew sa ma sseħħ il-wegħda tal-Missier li fuqha qalilhom: smajtux kont qedtilkom
Ġwanni għammed bl-ilma, imma intom fi ftit jiem oħra titamdu bl-Ispirtu Santu. Kif kienu flimkien staqsewh, mulej u dan iż-żmien li fih inser terġa' twaqqaf is-saltna ta' Iżrael? U weġibhom, mhijiex biċċa tagħkom li tkunu tafu il-waqt u ż-żmien li l-Missier għażel bis-seta tiegħu. Imma meta jiġi fuqhom l-Ispirtu Santu, intom tirċievu l-qawwa u tkunu xhieda tiegħi f'Ġerusalemm, fil-Ludija kollha u fis-Samarija sa truf l-art. Wara li qal dan huma ħarsu lejh kien meħud il fuq u sħaba ħaditulhom minn quddiem għajnejhom. Waqt li kienu f'għajnejhom fis-sema iħarsu lejh sejjer, f'daqqa waħda deru ħdejhom żewġ irġiel lebsin l-abjad u qalulhom, irġiel tal-Galileja, x'intom tħarsu lejn is-sema? Dan Ġesu li kien meħud minn magħkom lejn is-sema għad jerġa' jiġi kif rajtuh sejjer. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm responsorjali nwieġbu flimkien Alleluja, Alleluja, Alleluja. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Popli kollha ċabċbu jdejkom, għajtu bleħen ta' ferħ lill-Alla, għax il-mulej loli u tal-biża' sultan kbir fuq l-art kollha inwieġbu. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Tela Alla bajat ta' ferħ, il-mulej bid-daq ta' trombi, għannu lill-Alla għannu lis-sultan tagħna għannu inwieġbu. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Għax Alla is-sultan tal-art kollha, għannulu bis-sena l-għanja sabiħa, isaltan Alla fuq il-ġnus kollha, joqgħod Alla fuq it-tron imqaddes tiegħu inwieġbu. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Qari mill-littra ta' San Pawlu Apostlu lill-Efesin. Ħuti, Alla ta' Sidna Ġesu Kristu, il-Missier tal-Glorja, jagħtikom spirtu ta' għerf u rivelazzjoni biex tarfu s-sewwa. U idawlilkom l-għajnejn ta' qalbkom biex tarfu x'inhi t-tama u s-sejħa tagħkom. X'inhu l-għana tal-glorja tal-wirt li tagħkom taqsmu mal-qaddisin. Tarfu x'inhu l-kobor bla qies tas-seta tiegħu fina li jemminna skont il-ħila tal-qawwa kbira tiegħu. Li ħaddem fi Kristu meta qajmu mill-imwiet u qiegħdu fil-lemin tiegħu fis-smewwiet il-fuq minn kull saltna u seta', minn kull qawwa u ħakma, il-fuq minn kull isem li jissemma, mhux biss għaż-żmien ta' issa, imma wkoll għal li ġej. Iva, qiegħed kollox taħt riġlejh u għamlu ras fuq il-Knisja kollha li hu ġismu, il-milja ta' dak li jimla kollox f'kollox. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Inkantaw. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Morru għamlu dixxipli mal-ġnus kollha, jgħid il-mulej, jiena magħkom dejjem sal-aħħar ta' żmien. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien, il-11 il-dixxieplu telqu lejn il-Galilea u marru fuq il-muntanja fejn kien ordnalhom Ġesu. Kif rawh,
inxteħtu quddiemu għalkemm xi wħud iddubitaw. Ġesu resaq ikellimhom u qalilhom: Lili ingħatat kull seta fis-sema u fl-art. Morru mela, għamlu d-dixxiepli mill-ġnus kollha u għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu u għallmuhom iħarsu dak kollu li ordnajtilkom jien. U wara, jiena magħkom sal-aħħar taż-żmien. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. X'inhu s-sinifikat ta' din il-festa hekk għażiża għalina? Mhijiex festa fejn qegħdin infakru meta l-mulej tela' s-sema? Isa xi ħaġa festa tal-mulej? Imma din hija il-festa tal-umanità. Għax jekk fil-miliet aħna niċċelebraw il-misteru hekk kbir ta' meta l-iben ta' Alla sar bniedem bħalna, ingħaqad u ħafuqu il-ġisem uman, hekk ukoll illum qegħdin niċċelebraw il-festa ta' meta il-ġisem ta' Kristu, ġisem uman, ġisem glorjuż, jiġi mqiegħed fil-glorja tas-sema. U għalhekk Kristu bil-ġisem tiegħu glorjuż uman qiegħed jirrappreżenta il-kull wieħed u waħda minna. Dan huwa messaġġ qawwi li għandha jimlilna l-koll kemm aħna bil-kuraġġ u jurina sa fejn twassal l-imħabba ta' Alla. Alla ma jużax il-bniedem, imma Alla iħobb lill-bniedem. Ħafna drabi aħna anke bejnietna nużaw lil xulxin. Ħabib, sakemm inti ħabib miegħi. Ngħinek biex forsi meta jkolli bżonn inti tenni wkoll. U elf ħaġa oħra, kemm nagħmlu anke kompromessi bejnietna. Alla le. Dak il-ġisem uman li ħafuqu fil-ġuf ta' Marija iżommu miegħu anke wara il-mewt tiegħu, il-qawmin tiegħu u jieħdu miegħu fil-glorja tas-sema. Biex jurina li postna hu ma' Alla fil-glorja tiegħu. U għalhekk ma nistgħux inħarsu lejn din il-festa bħalli kieku Kristu inqata' u dbiet minna. Infatti jekk għadna attenti għat-talba li bija bdejna dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa, sagrifiċċju tal-Quddiesa li nofruh dejjem għall-intenzjonijiet tagħkom, anke din meta jina ngħidu qegħdin nofru l-Quddiesa qegħdin nitolbu għaliex aħna kollha kemm aħna. Anke jekk ma ngħid xejn is-saċerdot ħanofruha għal bżonnijiet tat-tali, ħanofruha għal benefatturi, ħanofruha għal dawk li talbuna nitolbu għalihom. Il-Quddiesa tagħna, l-umanità tagħna hija diġà magħquda ħaġa waħda fi Kristu. U għalhekk mela Kristu ma dbietx minna, imma għadu magħna. Hekk fil-mużajk li għandna fuq it-suntier tas-santwarju fejn hemm it-tieni misteru tal-glorja, tluħ fis-sema tal-glorja, f'dak il-mużajk hemm rappreżentanti it-tlet preżenzi ta' Kristu. Kif jien
nista' nara illum u niltaqa' ma' Kristu. L-ewwel waħda Kristu qiegħed fi ħdan il-missier. Dak li diġà għedt, l-ewwel preżenza. Kristu glorjuż fis-sema ifisser li anke jiena u int aħna maqudin miegħu fil-glorja tas-sema li lejja mexjin bħal f'pellegrinaġġ. Imma nafu fejn irridu naslu. It-tieni preżenza ta' Kristu. F'dan il-mużajk tidher Marija flimkien mal-Apostli, il-Knisja, l-umanità. Kristu għadu preżenti fil-Knisja tiegħu mal-umanità għaliex anke l-Knisja bi Knisja maħniex nifmu sempliċement istituzzjoni, il-Papa, l-isfijiet, is-saċerdoti u n-nies. Il-Knisja tfisser dak kollha li m'għamdin u l-Knisja l-missjoni tagħha qiegħda f'isem l-umanità kollha, anke f'isem dawk li ma jemnux jew ma jafux balla bi Kristu. Kristu għadu hemm u fil-Knisja aħna għadna nistgħu niltaqgħu miegħu. Fil-kelma li l-Knisja twaslilna, fil-messaġġ li l-Knisja twaslilna. Kristu għadu hemm fuq kollox fl-umanità, f'kull bniedem. Mhux ta' bxejn anke l-Evanġelju ta' San Mattew jgħidilna ċaru tont dak li intom tagħmlu mal-iżgħar wieħed qegħdin tagħmluh miegħi. Il-preżenza ta' Kristu hija ħajja fl-umanità fil-bniedem daqskemm hija ħajja anke fl-Ewkaristija. Infatti, l-aħħar preżenza kif qiegħda tant tajjeb f'dan il-mużajk għandna l-artal bil-ħobs u l-imbejt fuqu, il-preżenza sagramentali ta' Kristu. Kristu ħaj fl-Ewkaristija. U għalhekk dawn huma t-tliet preżenzi. Dawn huma preżenzi biex lilna ifakruna li aħna maħniex weħidna. U għalhekk m'għandniex għax naqtaw qalbna. Anke li aħna f'dan il-mument fi djarna ma nistgħux iva niġu l-Knisja naduraw il-preżenza sagramentali ta' Ġesu. Imma nistgħu narawha il-preżenza ta' Ġesu fl-umanità. F'dak li hemm ma' ġenbi, f'min qiegħed qrib tiegħi, f'min qiegħed ibati u qed jistenna l-għajnuna tiegħi. Madder Teresa kellha sentenza qawwija u nispiċċa anke b'dejn is-sentenza. Kienet tħobb tgħid huwa faċli li ninżel arku btejja quddiem Ġesu fl-Ewkaristija, imma kemm huwa aktar faċli ninżel arku btejja biex nilqa' lil bniedem marit, lil bniedem maħmuġ, lil bniedem barrani. Ejjew nitolbu il-mulej Ġesu biex jagħtina l-qawwa biex dawn it-tliet preżenzi aħna mhux biss narawh, imma nkunu kapaċi wkoll nadurawh, inqimuh, nagħtuh il-qima u l-imħabba tagħna. Dejn hija eżies il-festa tal-lum. Għalhekk il-Vanġelu tal-lum huwa ċaru tont jispiċċa bil-kelmiet meħudin mill-Evanġelista San Mattew u qara jiena magħkom sal-aħħar ta' żmien. F'kelma waħda jiena magħkom dejjem. Għaliex aħna ma ngħaddux mill-mewt għal ħajja, imma ngħaddu minn din il-ħajja għal ħajja bla tmiem, għall-eternità. Għaliex aħna maħniex biss umani,
aħna fina għandna wkoll l-Ispirtu għaddejs ta' Alla li jaqadna fi Kristu u li Kristu illum qed jerfa' lil kull wieħed u waħda minna fil-glorja tas-sema. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Għal dejjem ikun infaħħar. Jew iżjed nitqarru il-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben l-waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla min Alla, dawl min dawl, Alla veru min Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħarina, bata taħt Ponzu Pilatu, miet u difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jġib il-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum imweġġaħ fl-imkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Illum fil-waqt li qegħdin nifirħu li l-mulej Ġesu tela s-sema, waqt li nagħtuh il-qima tagħna, ejjew nilqgħuh bħala is-Sultan u r-Raj tagħna. Mulej Ġesu, inti tlajt is-sema u jgħid li tibgħat l-Ispirtu għaddejs tiegħek fuq il-Knisja. Qawwija int bil-qawwa tiegħu biex tkompli tkun dik li tlaqqana miegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fis-17 ta' Ġunju sejra ssir l-ordinazzjoni saċerdotali ta' saċerdot kif ukoll żewġ djakni għad-djoċesi tagħna. Jew nitolbu lil mulej Alla biex iqaddishom bl-Ispirtu qaddis tiegħu biex huma jkunu għaddejja fil-Knisja tiegħu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li qegħdin ibatu f'dan iż-żmien ta' pandemija, għal dawk kollha li qegħdin iħossuhom weħidhom. Għamel li jsibu min jurihom imħabbtu, min jgħinhom, min iwaslilhom kelma ta' kuraġġ. Partikolarment illum nitolbuk għal missjonarji Maltejn u Għawċin. Nitolbuk għal tant volontiera li qegħdin jaħdmu biex jgħinu ħalli din il-pandemija tinqered. Nitolbuk ukoll għal tant volontiera li kienu jgħinu u jaħdmu f'dan is-santwarju għażiż u bħalissa ma jkunux jistgħu jingħaqdu magħna. Għati inti l-kull wieħed u waħda minna il-paċi tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej ilqa' min idejn il-Verġni Marija omna, il-weġġat ta' dawk kollha li talbuna biex nitolbu għalihom. Kun int li twassillhom l-imħabba tiegħek permezz tal-imħabba ta' omna Marija nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Mulej Ġesu Kristu iben Alla l-ħaj, fit-tieba tiegħek isma' it-talb tagħna u wieqaf magħna tul il-mixja tagħna fid-dinja. Wettaqna int bil-grazzja tiegħek, int li tgħix wis-Saltan
għal dejjem ta' dejjem. Amen. Tkun jimbirek mulej għal dejjem u jimbirek li sem għadistijek. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jinqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għad tifħir glorja ta' ismu għad tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Fiċ-ċokon tagħna mulej se nofrulek is-sagrifiċċju tal-fidwa. Aħna u nagħtu ġieħ lil-ibnek fit-tluħ tiegħu fis-sema. Għamel li bdin il-qima qaddisa tagħna u bil-grazzja tiegħek nintrefgħu lejn il-ħwejjeġ tas-sema bi Kristu Sjedna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna il fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax il-mulej Ġesu, is-Sultan tal-Glorja, rebbieħ fuq il-mewt u id-dnub. Illum, fost l-aġeb tal-anġli, tela fil-ola ta' smewwiet, bħala medjatur bejn Alla u l-bniedem, imħallef tad-dinja u mulej tal-eżerċti. U tela mhux biex jitbiet miċ-ċokon tagħna, iżda biex aħna il-membri tiegħu inqawwu qalbna li aħna wkoll qed immorru warajh fejn mar qabilna hu, ir-ras u l-bidu tagħna. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kullimkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena mal-qawwiet tas-sema u s-sitat tal-anġli jinsġu l-innu tal-glorja tiegħek u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewwiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħti l-ħajja, kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintluħ ix-xemx sanżula jsirlek offerta safja. Għalhekk mulej, ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu ikkonsagrati lilek. Miċ-ċokon tagħna nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u id-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Sjedna, li bi kmandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li fih ingħata għalina ħaj l-ħobs, radlek il-ħajr, bierek, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, radlek il-ħajr, birek, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li xirta għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Kull darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi, jinħabu l-mewtijek mulej samatiċi. Għalek mulej, aħna u namlu dan b'tifkira tal-passjoni li bija ibnek f'dina u tal-qawmien u it-loħ glorjus tiegħu fis-sema, aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu, bratt il-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek, ara fija l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li ser nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' Kristu, nimtlew bi-Spiritu Qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li hu jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Martri glorjużi tiegħek u l-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun tasliem u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha f'din id-dinja. Lil-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Mario, l-Arċisqof Charles u l-Isqof Joe li qiegħed jgħinu, l-Isqfijiet u l-Ministri kollha tiegħek u lill-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa bit-tiba it-talb u x-xewqat ta' din il-familja li inti ridta tinġabar madwarek. Għader missier ħanin lill-ulidek kollha kull fejn jinsabu u għadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna il-mejtin u għal dawk kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll għad naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek bi Kristu Sidna li bih inti tfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Jew ħuti għażies imqawwijin bl-Ispirtu ta' Alla li jammar fina, nitfgħu ħarsitna lejn Alla u nsejħulu b'missierna u għalhekk ngħidu: Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna u nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u
u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija is-sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistolix tidħol ta' dis-saf tiegħi, iżda jitkellmu waħda u ruħi tkun infejqa. Spiritu għaddis tal-mulej, dawa li l-moħna li l-qalbna bisbir, kuna li nasser milja ta' kull fer, għawi li l-ruħna mulej. Spiritu tal-paċi tal-erf, għallimna nħobbu u nafru bl-arbit, ġeddet wiċċi l-art fejja minna l-mart, ejja aħjina jew namlu flimkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jien niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Fakkarkom hekk biex inkomplu nitolbu in-novena tal-Ispirtu Santu. Qegħdin fin-novena tal-Ispirtu Santu bħallum 8 ijiem niċċelebraw il-velja ta' Pentekoste. Nitolbu biex l-Ispirtu Qaddis tal-mulej idawwa lil moħħna, lil qalbna biex aħna nikbru fil-fidi tagħna, fix-xhieda tagħna biex aħna narfu ngħixu dak li aħna Kristjani. Kristjani ma jfissirx li aħna nies li nemmnu fi Kristu jew nies ta' Kristu, imma l-kelma Kristjani tfisser li jien fil-ħajja tiegħi irrid insir dejjem iżjed nixbaħ lil Kristu. Irrid insir
Kristu ieħor. U dan bil-ħila tagħna maħniex kapaċi nagħmluh. Nistgħu nwettquh biss bil-għajnuna tal-Ispirtu Qaddis ta' Alla. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, għalkemm għadna fuq din l-art, inti tatina fidejna il-ħwejjeġ tas-sema. Għamel li l-poplu Nisrani jinġibet b'xewqa qaddisa tas-sema fejn diġà tinsab miegħek in-natura tagħna il-bnedmin. Bi Kristu Siedna. Amen. Għandi avviż importanti nixtieq infakkarkom biex għada min jista' jmur jagħti id-demm fil-berġa tal-gvern ġewwa x-Xewkija Għawdex imur jagħmel dan mill-aktar fis. L-isptarijiet reġgħu bdew isiru issa aktar operazzjonijiet u għalhekk hemm bżonn dejjem li jkun hemm ħażna apposta tad-demm. U għalhekk min jista' jagħti id-demm min huwa f'saħħtu minn mhux qiegħed f'xi kwarantina min huwa f'saħħtu imur u jagħti id-demm għada bejn it-8 ta' filgħodu u s-sija ta' wara nofsinhar. Tinsewx tieħdu magħkom ukoll il-karta tal-identità. Ejjew issa nduru lejn Omna Marija u kif hi kienet f'nofs l-Apostli f'dan iċ-ċenaklu li qegħdin jistennew l-Ispirtu Qaddis ta' Alla, ejjew nitolbuha biex hi wkoll tidħol għalina ħalli f'kull familja tagħna l-Ispirtu ta' Alla jinżel u jammar fiha. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. il-mulej U ma'kom. miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Komplu ngħixu fil-paċi u fl-imħabba ta' Alla. Inroddu ħajr lil Alla. Madonna ta' Pinu, o mala u metana, fiħdanek jinxtetu u lidek herqana. Ave Maria, Ave Maria,